bħalissa għaddejjin bit-taħdidiet mal-arriva u rejna fejn ninsabu sodisfatti u fejn ma ninsabux sodisfatti mis-servizz. Fil-fema tiegħi s-servizz għadu mhux qed jilħaq l-aspettattivi tal-poplu. Qed inkunu franka ħafna mal-arriva, naħseb li anke min-naħa tagħhom qegħdin ikunu straightforward ma' dan kollu. Issa kif naslu, pereżempju, waħda mill-affarijiet li aħna naħsbu l-sitwazzjoni ta' tneħħija tal-bendi buses ħadmet b'mod pożittiv għat-traffiku u ma narawx lok li dawn jerġgħu jirritornaw lura. Ifhimni, l-arriva trid tieħu d-deċiżjonijiet tagħha kif il-Gvern Malti għandu u jista' jieħu d-deċiżjonijiet tiegħu. Jien mhux ħankun kuntent b'sitwazzjoni kif inhi preżentement. Jiġifieri kif inhi preżentement jien ma naħsibx in-nies mogħdijin. U il-proposti li qegħdin nagħmlu għar-rotot huwa biex in-nies ikunu moqdijin. Issa min-naħa tal-arriva għandha l-affarijiet il-punti tagħha, aħna ħankunu qed nieħdu d-deċiżjonijiet naħseb b'kunsens fil-ġimgħat li ġejjin kif ikollna l-affarijiet kollha f'idejna. Mhux qed niskludija le.